Libjan ta' madwar 30 sena, it-tnejn wara nofsinhar nstab mejjed fil-karozza tiegħu fl-Imsida. Għalkemm mhu esklus xejn l-ewwel indikazzjonijiet juru illi r-raġel seta' miet kawża ta' overdose ta' droga. Tantu hekk illi fuq il-post marru il-pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga illi flimkien ma' dawk tad-distrett qegħdin jinvestigaw il-każ. Fuq il-post marret ambulanza b'infermier u tabib illi iċċertifika li r-raġel mejjed fuq il-post. Għalkemm kienu għal-ħabta tas-sija ta' 2 wara nofsinhar kien il-pulizija ġiet informata bil-każ, mhux qed ikun esklużi li r-raġel kien ilu mejjed mill-ħadd fil-għaxija. L-investigazzjonijiet juru li r-raġel kien ilu mixħut wiċċu fuq is-sit ta' quddiem tas-sewwieq fil-karozza għal diversi sigħat f'karozza li kienet ipparkjata fit-triq Victor Denaro fl-Imsida. Persuni li tkellmu ma' One News qalu li l-karozza Renault Clio tal-lewn ċelesti kienet ilha ipparkjata fil-post għal dawn l-aħħar jumejn. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Edwina Grima illi ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija qegħdin jitmexxew mill-assistenti kummissarji Neil Harrison u Ray Zamit flimkien ma' Superintendent Ray Danastaz u l-Ispettur Jason Sultana tad-Distrett. Il-katavru ttieħed minn fuq il-post lejn il-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei biex awtopsja fuq il-katavru mistennija ssir fis-sigħat illi ġejjin, iżda se jkunu r-riżultati tal-eżamijiet tossikoloġiċi li jistgħu jikkonfermaw il-kawża eżatta tal-mewt.